Naħla hija l-iktar insett importanti fl-ekosistema tagħna tad-dinja għaliex huwa l-iktar insett importanti fid-dakra ta' ħafna mill-affarijiet li aħna niklu kif ukoll fid-dakra ta' ħafna fjuri slavaċ li jeżistu fid-dinja. In-naħal qiegħed imut, qiegħed jonqos. Ġewwa l-Università ta' Malta bħalissa qegħdin nagħmlu ħafna kollaborazzjonijiet ma' istituzzjonijiet oħra barranin, qegħdin nippruvaw nifformulaw tip ta' ikel speċjali, tip ta' probiotics jissejjaħ, illi dan ser jgħin lin-naħal sabiex jitkattar aktar. Rajna id-differenzi bejn naħal ta' Malta u n-naħal ta' barra u sibna li n-naħal ta' Malta huwa ħafna iktar adattat għall-klima tagħna u allura tajjeb li nippromuovu n-naħla tagħna fit-tkabbir lokali tan-naħal tagħna.